Mulej, kieku kont hawn, ħija ma kienx imut. Marija bħal Marta oħta hija mnikta minħabba l-mewt ta' Weġibhom Lażżru. Tirrepeti l-istess kliem li kienet qalet l-istess oħta ftit qabel. Mulej, kieku kont hawn, ħija ma kienx imut. Dan il-ġranet, meta kuljum nisemgħu b'aħbarijiet kiefra ta' nies imutu bla ħtija minħabba virus erriedi. Forsi tiġina wkoll din il-mistoqsija quddiem Alla. Imma inti hawn? Min jaf kemm uliet li tilfu l-ġenituri tagħhom fl-Italja, fl-Ispanja, jagħmlu din l-osservazzjoni quddiem il-Mulej. Kieku kont hawn. U din hija mistoqsija li l-Mulej trexu. Ġesù kif ra lil Marija tibki u lill-Lhud li ġew magħha jibku wkoll, ħassruhom anqal u tħawwat ħafna. Fejn qedtuh? Staqsihom. U ma weġbuh, Mulej, ejja u ara. Dan il-kliem isegwi, għal dan il-kliem isegwi l-iqsar vers li nsibu fl-Evanġelju ta' San Ġwann. Il-vers 35 ta' dan il-kapitlu 11, li fih 3 kelmiet, weħidhom għalihom. U Ġesù beka. Kien konxu li huwa l-Iben tal-Alla magħmul bniedem, kien konxu mill-missjoni tiegħu. Kien għadu kemm qal lil Marta li ħarġet tilqgħu, jienu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan. Għalkemm kien konxu mis-seta tiegħu fuq il-mewt, quddiem il-bikja tal-umanità ta' dawn ħbieb tiegħu Marta u Marija u tal-ħbieb tagħhom li ġew magħhom jibku wkoll, Ġesù tħassruhu titqanqal u tħawwat ħafna. Għandna l-fejn nagħtu torti xi ħadd li quddiem is-sofferenza li għaddejjin minnha u qed niftakar f'tant anzjani nies vulnerabbli li hemm bżonn joqogħdu fid-djar tagħhom f'dawn il-jiem għas-saħħa tagħhom. Tagħti torti xi ħadd li jekk l-Iben ta' Alla tqanqal u tħawwat nitqanqlu u nitħawdu aħna. U Ġesù beka. Ġesù jibki bħala bniedem, imma jagħti r-risposta wkoll li jaf jagħti Alla. Oħroġ, Lażżru, oħroġ. Aħna ħafna drabi
nippretendu li din il-kelma tfisser li toħroġ barra u kemm nixtiequ nagħmlu hekk dawn il-ġranet. Illum forsi Ġesu jgħidilna oqgħod ġewwa mhux oħroġ. Imma min jaf kemm għandna faxex u mkatar ma' wiċċna li aħna għandna bżonn waqt li noqogħdu fi djarna ninħallu minnhom. Ġesu jixtieq li nieħdu ħsieb saħħitna, allura mhux se jgħidilna oħroġ illum, imma oqgħod ġewwa. Imma jgħidilna biex nħorġu mill-fost tagħna li aħna kabbarna matul is-snin, forsi anke xi qamat fuq wiċċna li bih maħniex kapaċi naraw il-wiċċ tiegħu fil-proxmu. U lilna wkoll qed jgħidilna ħollulu l-faxex, ħalluh imur. Il-qawmien tal-Lażżru huwa xhieda tal-qawwa ta' Ġesu li tgħaddi wkoll fil-Knisja tiegħu. Il-Testament il-ġdid jagħtina dan ir-rakkont u jagħtina wkoll qawmien li il-Mulej wettaq permezz ta' Pietru u anke permezz tal-Apostlu missierna Pawlu. Dawn id-dixxipli li jingħataw l-istess qawwa li kellu li mgħallem fuq il-mewt. Mistax oħra aħna se niċċelebraw ir-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt. Dan l-avveniment Ġesu isejjaħlu mod kif huwa juri il-glorja ta' Alla. Imma din il-konsapevolezza, din ir-rieda ta' Ġesu li tisboq u jaqwa mill-mewt ma tfissirx li Ġesu ma jinkeċċ, ma jitħawwaċ u ma jibkix meta aħna insofru, meta aħna nibku, meta aħna nitħawdu. Irid iqawwina fidi partikolari qed jitlob minna li nemmnu li huwa il-Messija, l-Iben ta' Alla, dak li ġie fid-dinja. Imma qed jitlob minna wkoll il-fidi fih bħala rebbieħ fuq il-mewt. Jienu l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija u koll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Dawn huma l-kliem li l-Knisja tfakkarna kull meta aħna nitfnu lil xi ħadd għażiż għalina. Huma l-kliem li s-saċerdoti tagħna qegħdin ilisnu ħdejn l-oqbra tal-iżiż tagħna li minħabba fiċ-ċirkustanzi mhux qed ikollna possibilità insellmulhom kif nixtiequ fil-knejjes tagħna bl-Ewkaristija tal-funerali. Imma dan il-kliem li jibqa' jidwi fit-tislima tagħna lilhom. Kull min jemmen fija jgħid Ġesu, u koll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mistoqsija li għamlilna Ġesu illum hija dik li jagħmel lil Marta. Temnu inti dan? Iva Mulej, jiena nemmen.